U issa l-ikbar sfida li għandna aħna jien inħoss u naħseb li ftit għadna qed nagħtu każa u li hija inkwetanti għalija li minħabba li f'din l-era diġitali it-tfal tagħna huma esposti minn età żgħira, minn ta' sena, sentejn, għal materjal, għal kontenut fuq l-internet li ftit minnu huwa bil-Malti, ftit minnu huwa bil-Malti. Irridu naraw kif se nagħmlu biex f'din l-era diġitali insaħħu il-Malti, insaħħu tagħlim tal-Malti għaliex irrid ngħid lil dil-Kamra li hija xi ħaġa inkwetanti. Studji li saru dwar lingwi Ewropej ikkonkludew li l-aktar erba' ilsna fil-periklu f'din l-era diġitali minħabba li għandhom preżenza dgħajfa fuq l-internet huma il-Malti, il-Latvjan, il-Litwanjan u l-Iżlandiż. U dika għandha xi tinkwetana. Ġifieri aħna rridu naraw x'nagħmlu biex fid-dinja tal-lum, fid-dinja diġitali, insaħħu tagħlim tal-Malti għaliex mhux biss kwistjoni ta' min età żgħira it-tfal f'età żgħira ta' 3 snin 4 snin għandhom għażla jekk jarawx Peppa Pig bl-ilsna kollha u Fond Sulfenek, għax l-għażla hekk bejn Peppa Pig u Fond Sulfenek. Imma u jiena rrid nirringrazzja lil min jagħmel is-songs ta' Fond Sulfenek, irrid nirringrazzjahom għax-xogħol kbir li jagħmlu anke b'sagrifiċċju personali li joffru materjal diġitali online għat-tfal tagħna għaliex jekk mhux se nsaħħu l-preżenza tagħna hemmhekk, il-lingwa tagħna se tiffaċċja periklu.